Għaddej ix-xogħol fuq l-ewwel fażi tal-proġett tal-Iskola Primarja Dunkar Mxerri Kulleġġ Marija Reġina fin-Naxxara. L-ewwel fażi tinkludi xogħol ta' kostruzzjoni fuq il-binja tal-iskola billi qed titwaqqa l-binja eżistenti. Filwaqt li l-iskola antika kienet mifruxa fuq żewġ solari, il-ġdida se tkun fuq 5 solari, b'żewġ solari taħt l-art tal-skopijiet anċillari u 3 l fuq mill-livell ta' triq. L-investiment jiskorri l-21 miljun euro. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Edukazzjoni, Sport, Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni Clifton Grima qal li l-proġett jingħaqad ma' dawk preċedenti li permezz tagħhom qed ikun trasformat l-ambjent infrastrutturali edukattiv. Dan ħajkun qed jara tisħiħ ta' dik li hija l-infrastruttura li tirrispettja dawk li huma ir-realtajiet li qegħdin ngħixu b'enfasi fuq dak li għandu x'jaqsam bħala teknoloġija, spazji aktar wiesa għat-tfal tagħna, kif ukoll ikollok diversi aspetti oħra li huma ta' benefiċċju għall-komunità edukattiva. Il-proġett qed jiġi kofinanzjat minn fondi Ewropej. Il-Ministru responsabbli mill-fondi Ewropej, Stefan Zrinzo Azzopardi qal li l-proġett jallinja mal-Viżjoni Malta 2050, fejn il-Gvern qed jinvesti f'infrastruttura edukattiva li tkun aċċessibbli u inklusiva għal kulħadd. L-iskola l-ġdida hija mifruxa fuq madwar 13,000 metru kwadru fuq 5 livelli bi 3,000 metru kwadru minnhom dedikat għall-attivitajiet li jsiru fi spazji miftuħa. Din se takkomoda madwar 1,000 tifel u tifla f'46 klassi kemm fl-iskola primarja kif ukoll kindergarten. Se jkollha wkoll ta' klassijiet għal suġġetti speċifiċi fosthom l-arti, mużika, drama u kċina industrijali. Il-binja l-ġdida se jkollha wkoll faċilitajiet sportivi, spazji rikreattivi, multi-sensory room u sala l-użu differenti. L-iskola se jkollha wkoll librerija li tista' tinfetaħ għall-komunità wara l-ħin tal-iskola.